Nilqakom Kert, YouTuber ta' Arsenal, program għal Mix Zone, fej ma'kom ħankun qed nitkellem u niddiskuti dwar ir-rebħa importanti tal-bieraħ l-logħba bej Arsenal u Bournemouth. Kienet logħba mimlija drama mill-bidu tal-aħħar, ħardija ta' żamm l-istess 11 bħala ma labu ma' Chelsea u ma' Tottenham. Ovvjament il-bieraħ kienet logħba fej verament ma stajna qatt infallu issa f'dan il-fażi kulħadd taf kemm importanti li tibqa' tikseb il-punti u mbagħad iħallu fidej il-bambin biex naraw se jiġri minn naħa l-oħra fuq Manchester City. L-iskwadra li labna l-bieraħ kienu Raya, White, Saliba, Gabriel, Tomiyasu, Rice, Partey, Odegaard, Saka, Havertz u Trossard. L-ewwel taqsima offrit verament drama minn kull imkien, ovvjament iddomajna l-logħba ħafna high press, nilagħbu aktar fin-naħa tagħhom. Ftit li xejn kienu perikolużi l-Bournemouth, rejna dawk ix-xuttijiet kollha u Travers li żammu fil-partita għal ħin twil tal-logħba ġifieri, ovvjament apparti il-mod ta' kif bejna nilagħbu aħna, Bournemouth verament batew ħafna speċjalment fuq il-linji, il-bieraħ ħana dominanza ta' Saka mal-linja, rajna dominanza ta' Trossard, Rice bġiet intelligenti, Havertz ukoll kontrolla d-difiża, iżommhom kemm jista' jkun lura. Rajna Gabriel Saliba li bdew jilagħbu iktar avvanzati wkoll, il-bil nixtieq nsemmi wkoll William Saliba l-bieraħ għalija man of the match, dal-plejer logħba wara logħba jibqa' juri biċ-ċar għaliex huwa l-aħjar center back bħalissa lew fl-Ewropa. Ovvjament kif bid-disvolġi l-partita, Bournemouth ftit li xejn kellhom xi jagħmlu minna fuq l-offensiv, Semenyo beda jidħol fi spazji verament interessanti wkoll, prova kemm il-darba jġib il-Solanke waħdu, però Solanke l-bieraħ sab ħajt qudiemu, da mhux l-unika striker li sab ħajt qudiemu ġifieri. U kif diġà qed qatt ma kienu perikolużi. Kontroversja l-inqalat fuq il-penalti ta' Havertz. Fl-opinjoni tiegħi Havertz il-penalti għaliha 50-50, mhux ħanidlek kien, mhux ħanidlek ma kienx. Rajna l-intenzjoni tiegħu, ovvjament, xi prova jaqa' dar minn mal-goaler u mbagħad il-mulejrit li l-goaler imislu saqajh it-trailing leg biex ikun hemm kuntatt u hekk tkun deċiżjoni għar-referee li jagħti penalty għalhekk. Ħafna ħajdu kienet dive, naqbel li kemm intenzjoni li prova jaqa' easy, però ma li jsir kuntatt u mbagħad diffiċli tgħid jekk hux dive jew le. Ovvjament dħanna fl-ewwel taqsima biex kont ma b'xejn, ma ninsewx Kristi fl-ewwel ħaf kellu jiġi wara l-karta ħamra, dik id-daħla kera fuq Saka, dik it-tackle kienet verament perikoluża, seta' faċilment fottilu l-istaġun għalija u li kieku kien aktar l-isfel żgur li kien jikserielu, ġifieri mnalla mulej ħabbu l-Saka u ma ġralu xejn. It-tim taqsima Bournemouth kibru fil-logħba, bdew jkunu aktar perikolużi wkoll, kellhom azzjoni tajba Solanke, Raya, ġab save importanti ħafna. U mbagħad sibna t-tieni gowl, mod ta' kif ħdimnieh, ta' nippressaw, tħanna wara d-difiża, daħal Rice tal-barra u Trossard b'intelligenza qeleb il-goaler fuq in-naħa tal-lemin tiegħu meta jkun mar fuq ix-xelluk u tefa' riżultat ngħid b'xejn. It-tieni gowl li verament ridnieh għal ta' kif bid-disvolġi l-logħba, il-pressjoni bit-tikber fuqna, ridna t-tieni gowl biex nżarħu rasna wkoll u kif għamel wasal it-tieni gowl. Ma t-tieni gowl Bournemouth skurjaw, konfużjoni fil-kaxxa
ma kienx hemm fuq Raja, però li kien hemm żgur fuq Gabriel. Id-deċiżjoni kienet ġusta, fl-opinjoni tiegħi wkoll għal-bidu bejt ngħid għal xi xħassru dal-gowl ma stajt nara xejn ħażin, biss però mbagħad kif terġa' tara replay u replay tinduna l-faw fuq Gabriel kien fawl u deċiżjoni ġusta fl-opinjoni tiegħi. Minn hemm komprejna nxutjaw noħolqu tar perikolużi, konna ħafna perikolużi, xutjajna fuq 22 xut matul din il-logħba, ġifieri derna biċ-ċar li ridna nkunu tim on the winning spot, ġifieri. Komplejna mmorru sal-aħħar, ridna issa kif ġellik, importanti tibqa' tiskwira ma taqlax gowl ħabba l-goal average, jista' jkun kruċjali li sana goal average. Ovvjament ridna t-tielet gowl, sibna t-tielet gowl ġmil ta' Declan Rice, gowen maħdum ieħor tajjeb per dal-plejer l-għu wara jibqa' juri biċ-ċar għalfej 100 miljun kienu misruq minn West Ham, huwa plejer impeccabli, jagħmel kollox fil-qadra difiża fuq l-offensiv fin-nofs kull imkien, jikkaverja ħafna l-logħba u d-distanza mill-ballu għal masħabu b'mod intelligenti immens. Kai Havertz il-bieraħ kellu logħba wkoll strumentali, żamm ħafna l-difiża ta' Bournemouth lura, beda jirbaħ il-ballun minn fej il-kaxxa tagħhom, jiftaħ il-lob minn Trossard u Saka, u ovvjament kien ta' pedina importanti u mhux biss il-bieraħ, però tal-aħħar Kai Havertz ituri biċ-ċar għalfej kien fil-pjanit ta' Arteta. Ħassenna gowl ta' Gabriel, ġmil ta' gowl, dak il-gowl kieku daħal żgur li kien jkun contender għal goal of the season, bla dubju. Gowl ta' striker fl-opinjoni tiegħi għalija dak il-volley fis-saqaf tax-xibka għal Apple Travers, ġifieri żgur kien impossibbli jġibu, però Havertz kien offside ġust u il-gowl kellu jitħassar. Nixtieq nsemmi Raja li rebaħ il-Golden Glove, 15 clean sheets dal-istaġun, mhux rekord ħażin, biss però dirit ngħid fuq Raja fl-opinjoni tiegħi. Alright, huwa gowler tajjeb, b'saqajja speċjalment, u l-mod ta' kif jaħtaf il-ballun minn crosses u hekk. He reads the game well, biss però bħala shot stopper fl-opinjoni tiegħi mhux għajm Ramsdale. Toqgħod tara il-percentage save tiegħu nofs ix-xut li qlajna. Ma ninsewx aħna l-qastim li qlajna xutiet fl-Ewropa wkoll, ġudidu ngħiduha l-qastim li qlajna goals ukoll, però nofs dawk ix-xutiet li qlajna kienu goals, ġifieri hawnhekk turi kemm Raja għandu għalfej jimprovja f'daw l-affarijiet jiġifieri u nistennew naraw issa se jiġri sena d-dieħla. Ir-raba tal-bieraħ tkompli tfa' pressjoni fuq City, ovvjament kollox jista' jiġri, għadna fil-mertu li nistgħu nagħmluha, ovvjament nibqgħu żgħajna mal-art, City kulħadd jaf meta jkunu f'din il-fażi rari li jfallu. Nistennew naraw, kollox għadu miftuħ, l-logħba li jmiss ma' United away, m'għandix rekord tajjeb f'Old Trafford, biss però du mmorru hemm u nagħmlu minn kollox biex inkomplu nirbħu u niksbu r-riżultat li verament jixraqilna u nispiċċaw dal-istaġun u neħaj kif bdejna żgur li ħaqna nirbħu l-kampjonat bla dubju. Grazzi, ta' kien kollox minn ħadd ngħaddu għar-riklami, kif niġdu għal riklami ħanaraw l-Antonello bl-analiżi tiegħu bejn Sassuolo u Inter. Grazzi.
Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 li se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Kalma, kalma, kalma. Ma ġara xejn, ma ġara xejn. Sassuolo wieħed Inter xejn. Il-haters tjorku idejhom, is-supporters tagħna inkazzati. Nifhem xi ftit ta' delużjoni minħabba l-fatt li is-Sassuolo flok waqqajnihom tajnihom daqqatit biex forsi jisalvaw. Imma mill-ftit kumment li anke rajt fuq l-internet bejn il-ħin ta' tmiem il-logħba u l-ħin qed nirrekorda dan il-video, isna ma rbaħniex il-lig, qed ngħid tan-nistana, isu dawk il-festeġġamenti kbar u storiċi li kellna l-ġimgħa l-oħra qatt ma saru. Kalma, kalma, it-trikolore għadu tagħna, champions aħna, naturali illi forsi fl-aħħar lobiet il-gass ma nibqax jiġi mafus il-mod kif ġi mafus. Jiena wkoll qbilt illi ikun hemm naqra turnover, fil-fatt nista' ngħid li kważi qbilt mal-mod ta' formazzjoni illi Inzaghi ħareġ biha il-bieraħ għax il-video qiegħed nirrekordjah nista' tgħid il-ħadd filgħodu. Qbilt ukoll ma' ħafna mis-substitutes illi saru, ġustament issa li rbaħna l-lig irridu nagħtu wkoll spazju lil plejers oħrajn jilagħbu anki biex xejn xejn jieħdu il-medalja taċ-Champions ukoll li forsi jekk hemm vera xi ftit affarijiet li rridu nirrekriminaw huma fil-fema tiegħi. Il-gowl ta' Lautaro li għadni ma nistax nifhem għalfejn tħassar. L-ewwel, Dumfries li ħalla l-Orient waħdu fl-azzjoni tal-gowl. Imma il-bqija ma narax għandix nirrekrimina. Folder issa irid ngħidilkom ħaġa lilkom is-supporters tal-Inter li qed issegwu dal-video illum. All right, ridna nirbħu għal ħafna raġunijiet li waqqgħu is-Sassuolo il-mit punt li issa sfortunatament mhux se naqbżu. Ħafna minn dal-plejers f'Ġunju se jkunu qed jilagħbu l-Euro. Minix qed neskludi li issa jibdew jollu naqra saqajhom mill-pedali biex jieħdu ħsieb tagħhom infushom ħalli fil-Euro
ikunu jistgħu jilagħbu mingħajr intoppi. Jiena forsi ħanala għajnejjex. Wara kollox, tawna pjaċir enormi dal-istaġun. Il-lig irbaħnieh. Diri kalma, kalma. Jiġifieri. Kien hemm okkażjonijiet waqt il-logħba fejn konna xi ftit impreċiżi ukoll. Jiġifieri, biss ħanejdu li fejn stajna pruvajna sfortunatament is-Sassuolo kien l-unika tim li għamel id-double minn fuqna. Ovvjament, x-xorta dawn ta' qabel tal-aħħar, għalkemm istabdin ir-rebħa leħqu lill-Udinese sakemm l-logħba għadhom qed jintlabu, jien ovvjament nawguralhom li jaqgħu, ma issa fimni. Billi ħanoqogħdu ninħarqu għax. All right, ħadd ma jieħu pjaċir jitlef, imma kalma l-aħwa, kalma, ma ġara xejn. Ma ġara xejn. Daw iż-żewġ stilel qed taraw warajja hemm se jibqgħu. Il-lig aħna ħadnieh naturali u anke mal-Frosinone u mal-Verona, il-logħbiet l-oħra li għandna away, ma nħodix bi kbira li waqqgħu il-punti. Forsi nirbħu mal-Lazio għax-home, qed naħseb jien. Imma kalma, ma ġara xejn. Iċ-Champions l-Inter dis-sena. Ovvjament, forsi l-wieħed jista' jittama li jkollna wirjiet aħjar fil-logħbiet li ġejjin, imma ejja għandna 4 logħbiet ejja narawhom relax, issa jiġri li jrid. Dak hu l-messaġġ li għandi għallum. Mill-bqija dak li għandi xi ngħid, jiġifieri issa l-logħba li missija nhar il-ġimgħa mal-Frosinone, kalma, kalma. Qabel ma nagħlaq nirringrazzja l-isponsers tagħna li huma il-Catalan Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Nfakkarkom ukoll illi dan il-programm minn hawn ftit oħra se jkun disponibbli wkoll fuq il-YouTube channel tagħna, għaldaqstant tinsax taqsu dik is-subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi ser noħorġu matul tista' tgħid ta' kuljum. U fakkarkom ukoll il-programm li jmiss se jkun għada it-tnejn fit-8:30 fejn l-ewwel ħajkolkom terġgħu titqannew bija għall-analiżi tal-Grand Prix ta' Miami. Nisperaw illi Norris u Piastri jġibu l-punti għal McLaren, ikomplu jġibu l-punti għal McLaren, għalkemm għandi xi ftit xi ngħid ukoll imma dik is-sena naraw għada. Joseph Magri għal Milan Genova u jgħalqu Mark Schembri u Karl Parnis għall-logħba Roma Juventus. Mbqija sempre forza Inter l-aħwa ħudu ħsieb u nerġa' nfakkarkom sew il-dawk li qed jorku jdejhom għax tlifna logħba ma' Sassuolo u sew il-dawk illi jinsabu nkwetati għax tlifna logħba. I campioni dell'Italia siamo noi.